Madwar 800 manuskritt li jmorru lura għall-aħħar tas-seklu 18 sa aktar minn nofs is-seklu 19 u li jkopru xogħlijiet ta' 16 perit ġew mogħtija lill-Arkivju Nazzjonali. Din il-kollezzjoni kienet għand il-perit Andre Zammit li skoprija f'dar antika tal-familja Fħallija 32 sena ilu. Il-perit Zammit ħalla din id-dinja sentejn ilu u martu Viktorja qalet kif wara l-mewt ta' żewġha ikkuntattjat lill-Arkivju Nazzjonali biex tagħtihom din il-kollezzjoni storika. U hemm ħafna għax hemm xi 800 manuskritt. Good luck to them, nieħu gost li sabuhom utli u li jkunu utli għal-futur ukoll, għal kulħadd. Din il-ġabra ta' manuskritti tirrifletti l-qagħda politika f'pajjiżna fi żmien meta kien hemm bidla fit-tmexxija bejn il-Kavallieri tal-Ordni ta' San Ġwan, il-Franċiżi u anke l-Ingliżi. Dwar dan tkellimna mal-Arkivista Nazzjonali Dr. Charles Farrugia li qal kif id-donazzjoni bħal din tixħed dawl fuq ċertu tip ta' arkitettura u l-ħidma ta' diversi periti Maltin. Din hija dokumentazzjoni li torbot ma' binijiet li ħafna drabi huma binijiet privati, binijiet ġoelieqi, xi dwejra xi kamra ġalqa li forsi m'għandix xi valur arkitettoniku kbir, però li mbagħad dik l-informazzjoni mill-periti ta' dak iż-żmien dwarha bil-qiegħsin kollha tagħti informazzjoni enormi għal kull min irid jistudja arkitettura u kull min irid jistudja l-aspett anke finanzjarju marbut ma' dal-proprjetajiet. Preżenti għal preżentazzjoni tal-manuskritti kien hemm il-Ministru responsabbli mill-Wirt Nazzjonali u l-Arti Owen Bonnici li saħaq li din l-lotja hija waħda importanti għal wirt ta' pajjiżna.